Huwa ċar li l-konfidenzjalità li l-Gvern u l-Union kienu marbuta li jżommu matul il-perjodu ta' negozjati ta' kwalinkwe ftehim settorjali inkiser mill-Gvern stess meta dan ħareġ dettalji tal-proposti tal-MUMN lil Malta Today. Il-ħamis li għadda l-MUMN ħasret konferenza tal-aħbarijiet li matula kienet se tħabbar azzjonijiet industrijali dan għaliex il-Union stess qalet li kienet wasset fi ftehim mal-Gvern. Bil-Malta Today ppubblikat dak li ntqal f'din il-laqgħa li ma proposti mill-MUMN suppost li kienu konfidenzjali. Fis-qarrija l-MUMN qalet li waqt il-laqgħa li saret fl-10 ta' Marzu il-Gvern ippreżenta l-allowances il-ġodda lill-infermiera u qwiebel 40 miljun euro għal 4,400 infermiera u qwiebel, però dan il-fond xorta se jwassal biex dawn il-ħaddiema jitħallsu mhux biss inqas mill-infermieri fir-Renju Unit u l-Irlanda, iżda inqas mill-professjonisti tas-saħħa l-oħra f'Malta. Fil-fatt l-MUMN talbet mill-inqas 30 miljun euro oħra sabiex iktar żgħażagħ ikunu mħajra jidħlu għal din il-professjoni. Dwar din it-talba l-Gvern qatt irid jagħti risposta fl-laqgħa skedata li ssir fl-20 ta' Marzu. Fis-qarrija bħala risposta l-artiklu li kien ippubblikat minn Malta Today, l-MUMN qalet li l-artiklu kien ippubblikat bl-intenzjoni li jpoġġi lil-Union f'dawn ikraħ mal-pubbliku ġenerali. Dan għaliex mhux minnu li l-proposti li resqet l-MUMN se jiġu jiswew lill-Gvern 130 miljun euro. L-MUMN tisħaq li jekk il-Gvern verament irid jindirizza l-problema ta' nuqqas ta' infermiera u qwiebel għandu jżid is-salari u jtejjeb il-kundizzjonijiet tax-xogħol tagħhom. Il-Union qalet li ma tista' qatt taċċetta li flus għal steward kien hemm kemm trid, iżda fejn jidħlu infermiera u qwiebel il-Gvern dejjem iżomm idej ħibsa. Bl-MUMN tappella lill-Gvern biex iġib 350 miljun euro li serqu steward lura, flus li jistgħu jintużaw sabiex verament ikun hemm titjib fis-settur tas-saħħa. L-isqarrija ttemm tgħid li t-tattiċi użati kontra l-MUMN mill-Gvern huma tattiċi li qatt ma ntużaw ma' unions oħra.